Komplet toħroġ biċ-ċar kemm is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna għadha waħda serja, tant li f'Malta u Fgħawdex reġa' ġie reġistrat rekord ta' każi ġodda f'24 siegħa, wara li fl-aħħar jiem rajna 258 każ f'ġurnata fl-aħħar 24 siegħa. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar 263 każ ġdid ta' coronavirus dan filwaqt li fihom 192 persuna. L-awtoritajiet ħabbru li l-imwiet tal-pandemija issa telgħu għal 315 meta fl-aħħar sigħat mietu żewġ irġiel ta' 57 u 76 sena rispettivament. Il-każi attivi tal-virus issa telgħu fost l-ogħla li qatt kienu hekk kif qed jammontaw għal 2720. Dan filwaqt li fl-aħħar sigħat ingħataw 1808 doża tal-vaċċin li l-maġġoranza tagħhom kienu persuni li ħadu t-tieni doża. Hekk kif il-ġimgħa d-dieħla pajjiżna jalaq sena mill-bidu tal-coronavirus s'issa ġew reġistrati total ta' 22,482 każ li minnhom fiequ 19,447. In-numri allarmanti li qed jirreġistra pajjiżna wassal biex l-R-Factor issa jaqbes il-1.21. Dan ikkonfermah ir-riċerkatur Vince Marmara wara li pajjiżna kellu l-agħar ġimgħa tal-pandemija f'termini ta' każi ġodda. Din l-istatistika tasal fit-tmiem il-51 ġimgħa tal-coronavirus f'Malta u Fgħawdex u għalhekk l-R-Factor issa jista' jkun li jkompli jitla meta fl-ewwel jumejn ta' 52 ġimgħa tal-virus diġà rajna 500 każ ġdid. Dan filwaqt li fl-aħħar 3 ijiem il-każi ġodda ta' COVID-19 dejjem ammontaw għal aktar minn 200, numri li qatt ma rajna b'mod kostanti għal jum wara l-ieħor. Vincent Marmara f'intervista ma' The Malta Independent on Sunday qal li l-R-Factor tela wara il-ġimgħa rekord ta' każi ġodda li fiha rajna kważi 1500 persuna tieħu l-virus. Sa mill-bidu tal-pandemija l-għan ewlieni għal pajjiżi kollha madwar id-dinja kien li l-R-Factor jinżel taħt il-wieħed li jfisser li persuna waħda titrasmetti il-virus lil persuna oħra. Sfortunatament pajjiżna issa qed isibha diffiċli ħafna li jinżel taħt dan in-numru tant importanti biex sitwazzjoni tkun waħda iktar stabbli. Ir-riċerkatur ikkumpara n-numri f'Malta ma' dawk ta' pajjiżi oħrajn fejn saħaq li internazzjonalment kien hemm żiediet żgħar fil-każijiet fl-Italja u l-Ġermanja filwaqt li kien hemm tnaqqis fir-Renju Unit. Marmara temm jgħid li ma rritornajniex għal sens ta' normalità. Il-każijiet għadhom għolin u rridu noqogħdu attenti u nkomplu naġixxu b'mod responsabbli.